Grassa, lejla tajba Mattejos. Lejla tajba, grazzi lilek Rebecca u lilek Silvio. Grazzi Mattejos. All right, tajjeb, tal-lum ġejt bis-slipper ara. Sewa, sporting. Ħaddaħħakom naqra għax insejt il-żarbu li kelli nilbes. Imma l-inqas. Passabli għaddi, passabli. Waħda minn tiegħi. Jgħata ħafna ma li libes. Mattejos, fuq xiex ħatkellimna l-lum. Mela, illum ħanitkellmu fuq kif aħna għal dak li ħanamlu ħajkolna laqwa return għal-ħin. Laqwa riżultat. Kemm bħala ħin u kemm bħala flus ħanitkellem Silvia fuq iż-żewġ aspetti. Dak li bl-Ingliż jgħidulu ir-return on investment. Tajjeb? Mela, jekk ħanibdew mill-ħin, l-aqwa tip ta' eżerċizzju li nistgħu nagħmlu huwa eżerċizzju li fejn ħadmu l-muscles. Għalfej dan. Għax meta ħna ħanżidu il-muscles, dak li fitriq ngħidulu toning, li jiġri huwa li ħanżidu anka il-metabolizmu u bekk ħanaħarqu aktar xaħam. Mela ejja ngħidu pereżempju Rebecca illi morna nimxu u ħraqna 100 kalorija. Malli waqafna nimxu, il-kaloriji waqfu jinħarqu hemm normalment. Però jekk jiena bl-exercise li fihom qed iħaddem il-muscles, ejja ngħidu ħraqt 80 kalorija flok 100. Però issa biħ tiegħu huwa x'jiġri wara. Għax it-toning tagħna qisu dik il-magna illi aħna installajna ma' ġisimna illi di tkompli taħarqilna anka x-xaħam meta maħniex qed niċċaqalqu. Fosthom anka fl-irqat. Mela aħna meta nagħmlu exercises għal-muscles, qed ingawdu minnu dak il-ħin għax kif nafu l-koll kemm darba semmejnija, tistrieħ, tiżvoga, tħossok aħjar, tidher aktar in forma kif jgħidu bit-Taljan, anka meta tiġi biex tilbes pereżempju ħafna nisa jsemmu iċ-ċingi jew il-bikini, l-irġiel isemmu xi qmies li toqgħod miegħek ma tkunx trid tisplodi jew il-button tal-qalzit ma tiġix jisplodi. Imma apparti dawk, mela apparti kif tidher, inti kif tħossok, dan ħajkun bażikament wertit ħafna għal ħin li ħaddieħ. Ġifieri aħna dejjem insemmu, nofsija kollox. Imqar darbtej, idealment forsi anke tlieta, anke 4 fil-ġimgħa. Ikun biżejjed diment li qed tagħmel l-exercise sew. Mhux qed ngħidu qbad żewġ tifli x'ken tal-ilma. Tfajthom mal-art biex nara l-programm ta' Silvio sija u nofs soġġet qbadthom tittej tisma' għandi nofsija konsekuttiva u għamilthom sew. Tajjeb. Għaddej il-ħin kollu. Inti għandi dik in-nofsija li kemm jista' jkun eħed għajdija n-nofsija tiegħi. Mhux se noqgħod indaħħal affarijiet u jekk daq it-telefon ħanimmaġani minix id-dar. U jekk jiena mort x'imkien xi studio xi ġim, il-mowbajl ħallejtu fil-locker. Ħalli dik hija nofsija tiegħi. Tajjeb dak ikun tkun ix-xejn psikoloġikament. Laqqas naħseb nista' nibda niskrivilek, Silvio, jew ma nafx minn fejn naqbad nibda, fis-sens mela isibu illi nsemmu ħafna anke dak li jgħidulu self-esteem u self-confidence. Is-self-esteem u self-confidence huwa kif inti tħossok miegħek innifsek. Mela jekk inti qed iżżomm kelmtek, jekk inti tajt isma' jiena llum fit-tal-ħin ħa nagħmel l-exercise għax żammejt kelmtek, żidt il-konfidenza fihek innifsek, allura inti awtomatikament dik is-self-confidence żdiedet. Dik is-self-confidence ibadħat għajnek biex fuq ix-xogħol, fid-deċiżjoni li tieħu ma' tal-familja, tkun fejn tkun, inti aktar qed tħossok illi mhux biss inti iktar kapaċi, imma inti aktar anka ħanuża l-kelma ta' quddiem in-nies illi inti tal-punt tajjeb għax qed tibni l-konfidenza. Ta' prinċipju proset. Issa, psikoloġikament ħatejnek ħafna wkoll għax grazzi għal dat tip ta' exercise ħatorqod aħjar u ħatqum aħjar. Mela inti moħħok straħ u straħ fil-font, awtomatikament l-għada tipikament ħat tagħmel deċiżjonijiet li iktar jagħmlu sens għax ma tkunx għajjin. Inqas ħad tkun bin-nervi aktar ħajkollok enerġija, aktar ħad tkun kapaċi tirraġuna l-affarijiet, inqas ħajaqbdek ġuħ. Allura inqas għandek ċans toqgħod tnaqqar jew inkella l-ħin kollu ġej u sejjer tieħu kafè għax isu ma nistax niġi tiegħi. U ħaġa ġib l-oħra. Isibu li min jieħu wisq kafè, pereżempju jkun ħafna nervuż. Il-bniedem jgħidlu xi ħaġa, jisplodi mill-ewwel kważi. Mela ħaġa ħaġib l-oħra. Psikoloġikament ħatejna wkoll biex pereżempju anke nagħtu eżempju lil ta' madwarna. Kemm hu faċli t-tfal tiegħi Silvio ngħidilhom, mur għamel naqra exercise. Falat m'għandix by the way, ma insomma ġibt eżempju. Mur għamel naqra exercise, però kemm hu aħjar illi kieku l-exercise nagħmlu jien u jaraw lili. Jiena nħobb iġib l-eżempju bħal dak il-ġenitur ġenwin illi jgħid li tfal isma' tpejjibx mhux billi tara lili. Kemm ikun aħjar jekk ma jarakx pejjeb. Ġifieri u għal kull vizzju tgħoddi. Issa, ħanitkellem ukoll fuq ir-return on investment fejn jidħol anke dak li ħanixtru għall-ikel. Mela, mhux ħanitkellem fuq l-aktar ikel li jifqak. Ġifieri hawn min jgħid li jiena nkun irrid nimla daqs dinja biex ninfaqa għaġin pereżempju prosit. Jien ħanitkellem fuq dak l-iktar ikel illi jimlik li jtik fl-istess kien nutrienti u li bieħħa tħossok aħjar.
U dawn huma apparti l-ħaxix, u nafu għaw Malta xi kwalità ta' ħaxix sabiħanna, tajjeb kemm nafu jekk irridu kemm għandna minn fejn nażlu, però ħan nitkellem anke fuq il-proteini. Mela, il-laħam abjad, il-laħam aħmar, il-ħut, tajjeb, dawn it-tlieta jaqgħu taħt il-kategoriji ta' proteini. Meta ħan iklu minnhom, Silvio, ħan intlew aktar milli kieku pereżempju ejja ngħidu għandi 100 gramma laħam aħmar u 100 gramma aġejn. Minnhom it-tnejn, avolja t-tnejn huma 100 gramma, l-aktar li ħajimlini huwa l-laħam. Issa, anka waqt li hu nieżel waqt li qed jiġi proċessat, madwar kwart tiegħu qed jinħaraq fil-proċess. Mela inti ma nistgħux ngħidu daw it-tnejn iħaxnu l-istess, xejn affattu. L-aġin huwa proċessat u nieqes mill-vitamini u l-minerali. Il-laħam mimli ġid u apparti minn hekk anka waqt li qed jiġi proċessat qed jinħaraq minnu. U qed jimlik aktar. Mela nifhem dak li jkun li jgħid li mal-laħam jiswa aktar mill-aġin, nifhem. Però meta toqgħod qis inti kemm ħadd investi fih u x'ħajjatik lura, isek qed tgħid ħanixtri xi ħaġa, kont se nsemmi pajjiż partikolari dak li jkun ħajjifhimni, illi servitni għall-ġimgħa u xtajt ħisa, jew inkella xtajt xi ħaġa minn Malta li servitni sentej, għafu li daqsxejn iktar għolja. Mela jiena oġġett jew noqgħod nibdlu kull xahar jew kull ġimgħa. Jew għal sentejn. Fimtuni għal xi ġejt. Nibżgħu għalina. Aħseb wara saħħitna. Issa aħna bla saħħa la morru x-xogħol. La nkunu hemm tal-familja, la nkunu hemm għalina nfusna u anke forsi għat-tfal ta' tfal, eċetera. X'qed nipprova ngħid? Illi s-saħħa huwa l-aqwa investiment. U di ħattina lura, x'ħantu aħna? Jekk jiena mhux ħaniċċaqlaq, avolja bħala bniedem magħmul biex niċċaqlaq, mhux ħattini l-aqwa riżultat. Jekk jiena ħanniekol l-imbarazz flok ikelli hu magħmul għall-bnedmin, da mhux ħattini l-aqwa riżultat. Mux tab xej ikollok min, u għawnek nitolbu għalihom ta' u nishtiqulhom fejqan ta' malaj. Illi diħelu ħireċ l-istar u jgħidulu da kollu ġej mill-pis, per eżempju, jek tonqos, ħajonqoslok il-pressjoni, il-diabete, il-mar tal-qalb, l-uġieħ li għandek f'saqajk. Ġifieri, l-għażla hija literalment tagħna. Jekk aħna speċjalment fejn jitlu kundizzjonijiet li għandna kontroll fuqhom. U tajt li hemm affarijiet li m'għandniex kontroll fuqhom ngħidlek iwa. Hemm affarijiet li jintirtu, hemm affarijiet li forsi jiġu fuqek u laqqas tobsor, tajjeb. Imma hemm affarijiet li għandna ħafna kontroll fuqhom. Fosthom dal-ħafna mart li nisimgħu bih ta' bħalissa daw il-ħafna mediċini u nies li kienu ħerġin. Għandna sej mejlux fil-fatt rajt artiklu Silvio illi anka qabel ma kien hemm il-pandemija diġà kellna jixxu l-istarijiet li kienu diġà daqsxejn full jew full ħafna. Laqas konna noħolmu b'xi virus. U kif nistgħu aħna intaffu innaqsu dik il-load fuq l-istarijiet billi l-affarijiet li għandna kontroll fuqhom. Kemm jista' jkun nieħdu ksibhom aħna stess. Mhux se nstennew il-gvern jew l-oppożizzjoni jagħmlu xi ħaġa jiena x'nista' nagħmel għalija u għall-familti. Ekku. Jiena ngħidu grazzi għax għall-priet kien tajjeb ħafna. Ejwa, fuq l-ambone. Le, jibda d-dej u ma jaqafx l-ħasbaq Nis jisimgħu ta' illum irnexxina nikkonvinċu waħda illi kif tikol tajjeb għamilna suċċess f'dan il-programm. Fil-verità li kell proċessat qed jagħmel ħsara lilna. Jiena nkan pereżempju għaliex għandek tixtri bott piżelli. Mhix tista' tixtri il-piżelli friska. Għax għandek maridna kombi flok tixtri biċċa laħam tajba, kapuljat tajjeb. Dawn huma affarijiet sempliċi imma importanti li wieħed. U ekku, u kif qed tgħid inti m'għandu għalfejn jieħu għalih ħadd. Għas-sempliċi raġuni li dan nafu, pereżempju, waħda mill-ikbar kumpaniji fid-dinja hija kumpaniji ta' soft drinks. Issa ngħid li inti x'ġid ħajoħroġ mis-soft drink. Kull rispett lejhom. Ġifieri dan qed ngħidu xejn ġdid. Tajjeb, issa aħna għandna l-għażla kif qed ngħidu. Mela f'dal pajjiż jgħidu li għal xi 2030 tant ħajkun hawn problema kbira ta' obeżità, illi wieħed minn kull tlieta jkunu obeżi hawn Malta, jekk ħanibqgħu serjin kif aħna. Mela issa jew joqogħdu jieħdu għalihom dak li jkunu ma nagħmlu xejn fuqha. Jew ħanajdu isma' jekk din hija problema kbira. Għandha tkun strateġija nazzjonali wkoll. Jiena naqbel miegħek u għax qed insemmu m'għandniex noqogħdu nistennew il-gvern jagħmel xi ħaġa u l-oppożizzjoni, però mill-Parlament tant jistgħu jgħaddu anke liġijiet, tajb issa jiena minħadd biex ngħidilhom x'liġijiet ħajgħaddu, però l-ikel irħis pereżempju tissibu b'xejn u fil-kwantità.
nafu ma jagħmel ġid. Kelli jkun olju. U li kell eżatt, li kelli tant jagħmilna ġid tas-saħħa ikun ola. X'nistgħu nagħmlu biex ninċentivaw dak li kelli tajjeb u ma nħajrux daqshekk forsi li kelli mhux qed jgħinna. Jekk verament irridu nagħmlu xi ħaġa fuq din. Jiena il-parir tiegħi huwa aqbdu shorts, aqbdu slipper, imorru iġru. Proset. Ħallas xejn. Biex dik waħda, proset. Tifhem, ħallas xejn. Insemmu kemm il-darba l-fasting issawm Silvio ma tħallas xejn għalih u anzi jitrenjak biex inti tkun dixxiplinat li tajt pereżempju isma' wara 8 qal qed ikxina ta' Dorjen u teġa' tiftaħ ħadha f'nofsinhar ikxina ta' Dorjen. Toqx ħażna l-kejk illum ħandu oħna qara ma U li ma bħalissa suppost ma luqa ikxina ta' Dorjen. Ġifieri imma insomma, jekk ħassum Dorjen għax ma. Ġej is-sajf, ilma u nassu xi żewġ lummijiet ġo fih. U mela, jew inkella kombinazzjoni kont tgħid ma' Manuel qabel il-programm, tista' anke fil-ħin tas-sawm inti tħalli dak il-lumi jew dak il-larin xi float ja biex dak il-ma jieħu naqra toma. U xorta tibqa' sajjem, tajjeb ġifieri inti m'intix ħatoħroġ mis-sawma tiegħek u għal qatt ma sema' biha dis-sawma x'inhi. Dis-sawma hija li aħna nagħmlu idealment numru ta' sigħat konsekuttivi li fihom maħniex qed niklu u li fihom qed nixorbu ilma still jew ilma sparkling jew xi lumija toma l-ilma, kafe iswed, te iswed, ġifieri il-bar tax-xorb ħajbqa' miftuħ imma mhux alkoħol. Mhux alkoħol. U mhux ħalib. Grazzi ħafna Mattejos.